Hemm sforz biex Michael Briguglio ikun imġiegħel jirriżenja minn grupp żgħir li ħoloqu msejjaħ in-Netwerk tas-Soċjetà Ċivili. Briguglio qed jirsisti b'saħħa din it-talba u dak li tant jitkellem dwar konflitti ta' interess li jkollu ħadd ieħor qed jgħid li hu m'għandux konflitt ta' interess. Konferma ċara li fil-Partit Nazzjonalista tal-lum trid tagħżel tkunx mal-grupp ta' Daphne Caruana Galizia jew mal-grupp ta' Adrian Delia. Il-gazzetta kulħadd qalet li l-awturi u l-Occupy Justice marru pass-soltre minn hekk għaliex la darba ddeċieda li jkun kandidat mal-Partit Nazzjonalista ta' Adrian Delia, Michael Briguglio ma stax jibqa' fiċ-ċentru tagħhom. Awturi jinnota li Dr. Michael Briguglio għażel li joħroġ kandidat għal membru tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Nazzjonalista, inkiteb fuq Facebook. Hawn kompla jkun miżjud l-awturi lesti jaħdmu ma' min jintbagħat minn floku mis-soċjetà ċivili. L-istess kitbu l-Occupy Justice. Imkejjen fil-Partit Nazzjonalista li tkellmu mal-gazzetta kulħadd qalu ma kinux sorpriżi b'din l-aħbar, għax fil-waqt li sostnew li kemm fil-Partit Nazzjonalista u kemm dawn il-gruppi qiesu l-gvern ta' Joseph Muscat bħala l-għadu tagħhom bejniethom ma jmorru xejn tajjeb. Dan għax l-awturi u l-Occupy Justice huma l-ħolqien ta' dawk li fil-Partit Nazzjonalista deru tilfu l-kontroll wara s-sajf li għadda, fosthom l-eks kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Anke jekk Delia prova jilaqhom kemm jista' ma wasal imkien għax lil Delia ma jridux fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. L-imkejjen fil-Partit Nazzjonalista qalu li Michael Briguglio dejjem jaħdem għall aspirazzjonijiet personali u li l-Partit Nazzjonalista riedu għax jemmen li bih jista' jiġbor xi ftit mill-voti ta' dawk l-alleanti minn Delia. Iqisu li bi Briguglio jkunu jistgħu jiġbru xi ftit oħra mill-voti tal-klikka ta' Simon Busuttil li għandhom ukoll fuq it-tiket tal-Partit Nazzjonalista lil Roberta Mezzola u lil David Casa. Però lil daw kollha jridu jimminawhom fosthom bil-kandidatura ta' Frank Bsajla.